Il-gżira ta' Tliet Għoljiet issa għandha pjana r-riġenerazzjoni tat-turiżmu li se jirriklama lil Għawdex bħala destinazzjoni unika fil-Mediterran u mhux biss parti minn Malta. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat kif din il-kampanja se tiffoka biex jiġu turisti minn pajjiżi Ewropej b'mod prinċipali. Fil-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri sostna kif is-sit Visit Gozo se jibda jiġi rreklamat fuq trams f'Berlin u Frankfurt, flimkien ma' reklamar diġitali fuq il-midja soċjali u t-television. Ħabbar ukoll kif dan is-sit ra tibdil estensiv fid-dera tiegħu filwaqt li se joffri aktar informazzjoni fuq Għawdex. Il-Ministru sqar li dan kollu jista' jsir għax il-pajjiż qiegħed f'pożizzjoni fejn jista' jiftaħ at-turiżmu u għalhekk il-Gvern ħaseb sabiex jirreklama lil Għawdex ukoll bħala destinazzjoni turistika. Dan propju sabiex issa li wasalna għal ftuħ tat-turiżmu estern naraw li Għawdex ikun bisħieħ qed igawdi minn dan it-turiżmu għal daqstant se nkomplu naħdmu kampanja ta' aktar reklamar, kampanja ta' aktar promo, kampanja wkoll fl-aħħar mill-aħħar li rajna anke il-Visit Gozo jiġi branded mill-ġdid sabiex propju nkomplu nattiraw aktar turiżmu direttament lejn din il-gżira. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawċija għat-Turiżmu Joe Muscat sostna li l-inizjattivi varji tal-Gvern għar-riġenerazzjoni ekonomika kienu kruċjali għal Għawdex, iżda din il-kampanja ta' reklamar internazzjonali hija maħsuba li se żżid mal-irkupru ta' Għawdex. Kienu diversi inizjattivi illi il-Gvern matul dawn il-sena u nofs illi permezz tagħhom kompla jgħin il-settur turistiku sabiex jikkumbatti dan in-nuqqas ta' turiżmu fil-gżira kemm Maltija kif ukoll dik Għawċija. Is-settur turistiku Għawċija parti illi ibbenefika minn dawn id-diversi miżuri illi ittieħdu, miżuri li laqtu id-diversi setturi turistiċi fosthom l-akkomodazzjoni, ristoranti, skejjel ta' lingwi kif ukoll diving centers, kienu ukoll settur reżiljenti. Intant il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Għawċija Daniel Borch qal li Għawdex għadda minn żmien ta' sfidi kbar tuddir il-pandemija, iżda dawn ġew indirizzati bid-diversi miżuri ta' għajnuna tal-Gvern. Ovvjament dan iż-żmien li kellna dan l-aħħar kien żmien diffiċli għall-operaturi fis-settur turistiku. Imma ovvjament dawn l-inċentivi li offra l-Gvern dan l-aħħar speċjalment il-vouchers kif ukoll il-kampanji li qed isiru anki kampanji speċifiċi fuq Għawdex u anki din ir-revamp l-aħħar li sieret tal-Visit Gozo. Żgur se jkunu ta' inċentiv qawwi biex inkomplu nippromovu lil Għawdex f'dan is-settur.